Id-direttiva miċ-chairman tal-PBS li tordna lil producers tal-programmi ta' ġrajiet kurrenti biex jinformaw lil kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet Norma Saliba 15 il-ġurnata bil-qudiem dwar temi li se jiddiskutu dwar il-mistiedna li jkunu se jistiednu tkompli tikkonferma dak li l-Partit Nazzjonalista ilu li kixef xhur sħaħ. Fis-qarrija l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius, il-kellim dwar ix-xandir pubbliku Joe Ellis u l-kandidat Alessia Bsajla Zammit qalu li din l-aħħar direttiva turi b'mod ċar kif ix-xandir pubbliku u maħtuf mill-Lejba. Kien għalhekk li l-erba' l-Partit Nazzjonalista ressaq żewġ protesti mal-awtorità tax-xandir. Fl-ewwel protest propju dwar din id-direttiva, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino insista li din tmur kontra l-prinċipji bażiċi tal-ġurnaliżmu ħieles u serju u jiturija ċara li qed issir sabiex ikun hemm kontroll assolut fuq il-programmi kollha ta' ġrajiet kurrenti fuq TVM. Dan minn barra li tmur kontra l-linji gwida tal-awtorità tax-xandir li l-programmi ta' ġrajiet kurrenti jridu jkunu fuq temi ta' attwalità u tikser id-dritt tal-informazzjoni sħiħa li hu protett mill-Kostituzzjoni. It-tieni protestu dwar il-programm Niskata fuq TVM li inċidentalment hu ppreżentat minn membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista fejn il-mistednin ikun kandidat uffiċjali tal-Partit Laburista fosthom Rea Bela u Joe Etienne Bela. Din mhux l-ewwel darba li x-xandir pubbliku qed jistiden nies li diġà ddikjaraw irwieħhom bħala kandidati f'isem il-Partit Laburista. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-istazzjon pubbliku żgur kapaċi jsib esperti foqsma differenti mingħajr ma jirrikorri għal kandidati dikjarati li l-parteċipazzjoni tagħhom isservi ta' propaganda l-istess kandidati u l-partit li jirrappreżentaw. Fil-protesti, l-Partit Nazzjonalista qed jeżiġi din id-direttiva dwar il-ġrajiet kurrenti tkun irtirata minnu fih u li jingħata rimedju għall-iżbilanċ li nħoloq bl-istediniet ta' kandidati laburisti konfermati fi programmi ta' TVM.